Dak iż-żmien sar tieġ f'Kana tal-Galilija u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tieġ u wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbit, Ġesu qaltlu m'għandhomx inbit. U Ġesu qalilha x'hemm bejni u bejnek, mara, is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lill-qaddejja għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm 6 ġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm għar-rid tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tasa' xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lill-qaddejja imlew il-ġarar bl-ilma u dawk imlewhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed jieħu ħsieb il-mejda. U huma marru jagħtulu. U daq l-ilma mibdul f'inbit. U billi ma kienx jaf mnejn ġie, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arus u qallu kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel, meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Imma jint l-inbit it-tajjeb irfajtu sa issa. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Fih wera l-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emmnu fih.